Ġieli jiġri l-kom li titħawdu bejħrafa u leġġenda? Mhux weħidkom tafux. Billi dawn iż-żewġ ġeneri jagħmlu parti mit-tradizzjoni orali, spiss jiġri li nħawduhom flimkien. It-tim tal-sinna stħarreġ daqsxejn x'inhi sewwa sew leġġenda. Leġenda hija storja, x'aktar storja qadima li ilha tingħad. Illi min jgħidha u min jismagħha jissuspetta li hija vera, li għandha xi fundament storiku. Ħafna drabi ma jkollix, però in-nies lesti li jemnuha. Il-leġenda hija storja bbażata fuq ġrajiet, kemm ta' vera kif ukoll ivvintati. Ħafna drabi il-leġendi f'Malta jkunu ffukati fuq aspetti mill-ħajja, kemm fenomeni forsi affarijiet strambi li qatt ma jkunu ġraw. U aspetti oħra li jikxfu l-kultura u l-mentalità tal-pajjiż, ngħidu aħna superstizzjoni, dbatijiet mill-ħajja u l-ħirsa u affarijiet oħra li jikxfu l-popolin biex ngħidlek. F'żmieni ħafna nies kienu lesti li jemnu. Li San Dimitri darba veru kien ħareġ minn ġol inkwadru biż-żiemel b'kollox mill-kappella li għandu. Innaħa tal-arpa għawdex, għax kien hemm waħda miskina u t-torok ħadu lat-tifel u San Dimitri telaq biż-żiemel li jiġu warahom biex ġibi lat-tifel lura. Jiġifieri kien hemm żmien meta dawk in-nies kienu lesti li jagħmluha. Ħafna drabi hawn min iħallat il-leġenda mal-ħrafa. Il-ħrafa jisimha magħha, fil-qofol tagħha mhijiex realistika, għandek l-immaġinazzjoni, il-fantasija, mentri il-leġenda għandek kemm affarijiet li seħħew vera kif ukoll ivvintati. Dawn l-istejjer għadhom jiġu ġenerati, dak li huma moderni ngħidu aħna, jgħidulhom leġendi urbani fid-dinja li titkellem bl-Ingliż. Ngħidu aħna xi ħadd jgħidlek mintof darba mariċċina u meta mariċċina ċ-Ċiniżi qalulu saqsew u tkompli l-istorja sa inti temmina jew ma temminix sakemm ma tkunx ċajta goffa speċi. Ikun hemm iċ-ċans li temmina ngħidu aħna xi ħadd jgħidlek darba mintof kien għaddej biż-żiemel quddiem il-gażin tal-belan taż-żejtun u xi ħadd għajjad u inti tkompli bl-istorja u ikun hemm nies lesti li jagħmluha oħrajn li jafu li mhux minnha. Sewa, imma leġenda hija dik li min jgħidha min jipproponija qed tiegħi x-xeħta li veru ġrat. Li di differenti minn ħrafa, għax ħrafa ngħidu aħna tibda xi ħaġa hekk, darba kien hemm ħmar u ltaqa' ma' żiemel u ż-żiemel qal li l-ħmar issa jien nittama li ma jkunx hemm ħafna nies sewwa li jemnu li l-ħmar kellem iż-żiemel, inti però taf li hija ħrafa u toqgħod bis-sabar tistenna dak li tgħidlek l-istorja għax forsi tgħidlek xi ħaġa tajba ta' xi talima. Xi ismiet ta' leġendi popolari għandek it-tfajla tal-palazz, rajt ma rajt smajt ma smajt, l-arusa tal-mosta, il-Madonna tal-Minsija, u t-Musa, il-Madonna tal-Isperanza u l-Bqija. L-iktar li hemm fejn jidħlu t-torok. Sewwa, hemm ħrejjef fejn tidħol xi mara xieħa wkoll jew xi niċċa tal-Madonna ngħidu aħna Madonna tar-Rummin jew Madonna tal-Ġebla. Illi l-istess kun hemm xi leġenda li waħda xi ħadd tefa' ġebla li xi niċċa u l-ġebla weħlet fil-ħġieġa ngħidu aħna tan-niċċa u ma kisritix. Dawk huma ħafna drabi jkunu leġendi reliġjużi marbutin ma' xi kappelli ngħidu aħna jew ma' xi postijiet fejn hemm xi blat daqsxi waħda stramp. Sewa. U jagħtu lemħa storika, jagħtu ambjent storiku l-karattri ta' ġew fihom. Il-leġenda ma tistax tgħid li hija f'kategorija magħluqa. Il-leġenda ħafna drabi ma seħħewx fl-istess żmien. Allura it-temi jinbidlu jibqa' biss it-tom bażiku tagħhom biex ngħidlek. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.